Taħt ħarstek nistkennu, preżentazzjoni audiovisiva li stittella nhar is-Sibt li ġej fil-għaxija fil-Baċir numru 1 ta' Bormla. Dan l-ispettaklu audiovisiv qed jimmarka ċ-ċelebrazzjonijiet fl-okkażjoni tal-75 sena mill-pellegrinaġġ li kien sar mill-Knisja ta' Birkirkar għal dik ta' Bormla, bi-statwa tal-Kunċizzjoni wara tmiem tat-Tieni Gwerra Dinjija. F'dan l-ispettaklu uniku għal din is-sena, wieħed ser ikun jista' jsegwi l-istorja tal-parroċċa ta' Bormla minn qabel it-twaqqif tagħha sas-sena 1944. Is-sena li fiha sar il-famuż pellegrinaġġ. Fil-fatt il-Knisja ta' Bormla soffrit ħsarat estensivi fi żmien li l-ajruplani tal-qawwiet tal-assi attakkaw l-inħawi tal-Port il-Kbir bl-Ħniena. Tkellimna mad-direttur tal-ispettaklu li spjegalna x'se tkun qed tinvolvi din ir-rappreżentazzjoni li tinkludi wkoll proġezzjoni mal-ħajt tat-taraġġ tad-daħla tal-Knisja. Dan l-ispettaklu niġbru fih dawn l-elementi kollha li huma d-danza, l-lob tan-nar sinkronizzat mal-mużika, teatru, lirika, kanzunetti, mużika oriġinali, reċtar u ma jistax jonqos ukoll 3D projection. It-ħejjiet jinsabu fl-aqwa tagħhom biex dan l-ispettaklu li jfakkar ġraja importanti fl-istorja tal-Belt Kospikwa tibqa' mnaqxa f'qalb kull Bormlis li qalbu tħabba tal-festa ta' Marija Immakulata. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.